L-eks Ministru Nazzjonalista Michael Falzon jgħid li l-pożizzjoni tal-Partit Nazzjonalista kontra d-divorzju turi li l-vuċi tal-liberali fih dan il-partit qed tintilef. Huwa inutli li l-Partit Nazzjonalista joqgħod jgħid aħna daw il-liberali għandna bżonnhom biex jinfutaw. Ma mbagħad meta nkunu fil-poter nagħmlu xirdir naħna u l-vuċi tagħhom ma nagħtux każ irriduhom bis-vot. Dan huwa strateġija li politikament hija żbaljata. Kien l-eżekuttiv tal-Partit Nazzjonalista li ddeċieda li għandha tittieħed pożizzjoni kontra id-divorzju. Michael Falzon jgħid li ħafna nies weħlu f'Ostingat tal-li rombla fuq kulħadd u wassal il-Partit Nazzjonalista biex ikun fuq il-kamp tal-le. Imma l-eks Ministru Nazzjonalista jinsisti li fl-eżekuttiv kien hemm min għandu poter li seta' jwaqqaf lill-Ostingat. Min qed iwaħħal f'Ostingat li bulldozja lill-eżekuttiv into that position. L-istil ta' Ostingat kulħadd jafu, però ma maħrux f'Ostingat. Xin naħseb li l-eżekuttiv mhix jikkonsisti f'Ostingat. Kieku kien hemm min jibgħat l-Ostingat jixxejjer kif suppost għamlu. Kien hemm min kieku ried. Il-pożizzjoni kontra tħul tad-divorzju ma kienitx ibbażata fuq valuri jew prinċipji, jgħid Michael Falzon. Naħseb li l-iżball kien żball madornali li l-Partit Nazzjonalista ħadik il-pożizzjoni. U wara kollox mhux veru li ma jkollniex divorzju għax xi prinċipju tal-Partit Nazzjonalista, mhux veru, nerġa' ngħid li mhux veru. Din il-ġimgħa l-eks teżorier u eks assistent segretarju ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Peter Darmanin iddikjara li min fil-kampanja kien favur id-divorzju messu tkeċċa mill-Partit Nazzjonalista.